Beppe Fenech Adami, il-Vici-Kap tal-Partit Nazzjonalista, qal li dak li kellu jitħallas lura miż-żieda li ngħatat lill-membri tal-Kabinett fil-Leġiżlatura li għaddiet ingħata lura kollu. Dan anki hekk hemm deputati li f'butom qed iżommu mal-1,000 euro kull wieħed. Fi program fuq il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista, Beppe Fenech Adami ma weġibx il-mistoqsijiet tal-Ministru Owen Bonnici dwar is-suġġett. Il-mistoqsijiet li preparajna fuq il-mezzi. Inti deputy leader Beppe sħabek ma rritornawx 1,000 euro kull wieħed, miljun bejniethom. 1,000 bniedem biex jaqlaħħom irid jaħdem umru kollu biex ifaddalhom. Però mhux bħal Ministru tagħhom, taf kif idu biex jaqlaw 1,000 sena u nofs. Sħabek ħaj irritornawhom sur deputat kaf tal-Partit Nazzjonalista. Beppe Fenech Adami ħal pożizzjoni ta' Jason Azzopardi, illi qal li ż-żieda fl-onorarja tħallset lura kollha. Azzopardi żied ukoll li l-kumplament taż-żieda qatt ma kienu kommessi iħallsu għalura. Dan ifisser li disa ex-membri tal-kabinett li huma deputati fil-grupp parlamentari ta' Simon Buzuttil qed iżommu f'butom mal-miljun euro. Deputat mexxej, il-1,000 kull wieħed illi taw l-impressjoni li ritornaw. U rritornaw biss 20,000 minn 120,000. Ir-risposta għal dan huwa dak kollu li kelli jiġi ritornaw, ġi ritornaw u konfermat. Il-Gvern preżenti kummissjona tliet organi kostituzzjonali ħejju rapport dwar l-onorarji u l-pagi ta' Ministri. Ir-rapport tal-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali u l-Kummissarju Prinċipali Ewlieni kien weda elettorali wara li l-poplu kellu Ministri Nazzjonalisti illi deċidew jagħtu żiediet ta' 500 euro fil-ġimgħa lilhom infushom mingħajr konsultazzjoni ta' xejn. Fil-waqt li r-rapport indipendenti kummissjonat minn dan il-Gvern jirrakkomanda żiediet fil-pagi tal-Ministri u Segretarji Parlamentari, il-Gvern kien ċar u konsistenti fi kliemu, ma jaqbilx ma dawn iż-żiediet. Mistoqsija li x'il-Gvern ikkummissjona rapport li mbagħad ma qabilx miegħu, il-Ministru fakkar li b'differenza minn Gvern Nazzjonalista, Gvern Laburista jikkunsidra kriterji oġġettivi u mhux jaqbad u jiddeċidi. Palma kien iddeċida Gvern Nazzjonalista li jolli l-kontijiet ta' dawlu l-ilma u l-pagi tal-Ministri.